Huma 116 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna rreġistrati bejn is-Sibt u l-Ħadd. Din iċ-ċifra tella l 16,658 total ta' persuni f'Malta u Għawdex illi ħadu l-virus sa mill-bidu tal-pandemija lura fis-7 ta' Marzu illi għadda. Minnaħa l-oħra fortunatament fl-aħħar 24 siegħa fiequ 155 persuna biex issa huma 13,801 dawk illi fiequ. Numru li wkoll qed ikompli jiżdied ma' kull ġurnata illi tgħaddi. Dan kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie spjegat ukoll illi fl-aħħar sigħat il-COVID-19 ħalla vittma oħra raġel ta' 81 sena illi kienet jingħata l-kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan ifisser illi l-vittmi issa telgħu għal 251 meta wieħed ħares lejn dawn iċ-ċifri kollha issib illi l-każi attivi se jammontaw għal 2606. Fuq medda ta' 9 ijiem pajjiżna rreġistra 15 fatalità u 1386 każ ġdid. Sa dan it-tant matul il-jum tas-Sibt ingħataw aktar minn 1100 tilqima. Madankollu la darba mhux tingħata aktar informazzjoni mhux ċar kemm minn dawn kienu t-tieni doża tal-vaċċin.